Dal-Amu wieħed mill-postijiet fil-Gżejjer Maltin li fih instabu l-għadam ta' annimali li kienu jgħixu eluf ta' snin ilu. Fost dawn l-annimali kien hemm iljunfanti u ippopotami ta' daqs żgħir. Dawn l-annimali laħqu mitu kollha qabel ma waslu l-ewwel nies f'Malta. Il-klima li kienu mdorrijin fiha nbidlet u ma setgħux jaddattaw għal kundizzjonijiet il-ġodda. Spiċċaw biex inqerdu u saru estinti. Għalhekk, l-estinzjoni tagħhom seħħet minħabba kawżi naturali. Kawża oħra tal-estinzjoni hija l-bniedem. Il-bniedem ered u għadu jeqred ħafna pjanti u annimali. U aktar ma jgħaddi żmien, aktar qegħdin jinqerdu pjanti u annimali ħtija tagħna l-bnedmin. F'Malta wkoll tlifna bosta annimali u pjanti minħabba li nqerdu mill-bniedem. Wieħed minn dawn l-annimali huwa ċ-ċawla. L-aħħar ċawla li nafu biha inqatlet f'Għawdex fl-1956. Imma b'xorti tajba iċ-ċawla għadha komuni f'ħafna pajjiżi oħra. Fl-2005 inqerdet tip ta' gremxula li kienet tinstab biss fuq il-Gżejjer ta' Sermonet. Għalhekk, din il-gremxula issa nqerdet mhux biss minn pajjiżna, imma mid-dinja kollha. Imma x'inhuma r-raġunijiet li l-bniedem qed jeqred tant speċi ta' pjanti u annimali fil-pjaneta tagħna? Insemmu 5 minnhom. Raġuni ewlenija hija l-qtil il-qbit u l-ġbir ta' pjanti u annimali bħala sport, għall-ikel, biex jitrabbew fid-djar, inkella biex minnhom issir il-mediċina tradizzjonali. Biex nagħti eżempju, kull sena jinqatlu 40 miljun żiemel il-baħar biex jinbiegħu bħala souvenirs, inkella biex jitnixfu, jitfarku fit-trab u jintużaw flok mediċina li fil-verità ma tiswal xejn. Insemmu wkoll il-qerda tal-ambjent li fih jgħixu l-pjanti u l-annimali, fosthom bit-tqaċċit u l-ħruq tal-foresti. Kawża oħra hija tniġġis f'kull rokna tad-dinja permezz ta' żjud, skart u kull xorta ta' ħmieġ li jintrema daqs li kieku xejn. Hemm imbagħad ċerti annimali li l-bniedem introduċa ma' kullu mkien, bħal ngħidu aħna l-ġrieden. Dawn, meta jiżdiedu, jibdew jattakkaw annimali oħra biex jikluhom u jispiċċaw biex jeqirduhom. Kienu l-ġrieden li l-bniedem daħħal f'Malta eluf ta' snin ilu illi spiċċaw biex erdu l-gremxula ta' Sermonet. U l-5 kawża ta' estinzjoni hija t-tibdil fil-klima li qed jolli t-temperatura u joħloq tibdil kbir fil-ħabitati. Biex nifhmu aħjar kif annimali jew pjanta jistgħu jiġu estinti, se nieħdu żewġ eżempji minn pajjiżna. Il-bużaq hija ħuta li tinstab biss f'Malta u maxtut ta' ftit pajjiżi oħra fiċ-ċentru tal-Mediterran. Fi ftit kliem, hija endemika għaċ-ċentru tal-Mediterran. Meta ngħidu li speċi hija endemika ifisser li tinstab f'post wieħed biss, jew fi ftit postijiet u mkien aktar fid-dinja. Hija wkoll l-unika ħuta fil-Gżejjer Maltin li tgħix fl-ilma sal-mastru. Dan huwa ilma mielaħ inqas mill-baħar li jifforma fejn l-ilma ħelu joħroġ mill-blat u jitħallat mal-ilma baħar. Il-bużaq kapaċi wkoll jgħix f'ilma ħelu, f'ilma baħar jew f'ilma mielaħ iktar mill-baħar. Imma biex ibit, irid isib l-ilma sal-mastru. Is-sabajjiet bil-ilma sal-mastru f'Malta għandna verament ftit. U għalhekk probabbli illi l-bużaq minn dejjem kont issibu fi ftit postijiet f'pajjiżna. Ma' żmien dawn il-ftit postijiet komplew jonqsu u l-bużaq inqered minn postijiet bħal Marsa fejn l-ambjent ġie żviluppat u sar hemm ħafna tniġġis. Inqered ukoll minn postijiet oħra fejn qabel kien komuni bħal ngħidu aħna f'Marsa Xlokk. Mill-postijiet oriġinali fejn qabel kien jinstab il-bużaq, illum għadu jinstab biss fis-Salini u fil-magħluq ta' Marsa Skala. Fis-Salini għadu komuni imma fil-magħluq naqas ħafna minħabba tniġġis
u l-iżvilupp li sar fil-viċin. Biex ipatti għal dan nuqqas, meta nħolqu r-riservi naturali tal-għadira u aktar tard tas-semar, il-bużaq kien ġie introdott fl-ilma sal-mastru ta' dawn iż-żewġ riservi, tant li beda jbit fihom u llum hemm eluf kbar minn dan il-ħut fiż-żewġ riservi naturali. Imma b'daqshekk ma nistgħux inserħu moħħna li l-bużaq m'għadux fil-periklu li jinqered minn Malta. Minħabba li l-postijiet fejn tinstab din il-ħuta toddhom fuq ponot subajk, il-bużaq xorta jibqa' jitqies bħala ħuta fil-periklu li tiġi estinta minn pajjiżna. Biżżejjed li l-ilma ħelu ma jibqax jitħallat mal-ilma mielaħ f'dawn l-erba' postijiet biex il-bużaq jisparixxi minnhom ukoll u jinqered minn Malta. Minn fost il-pjanti endemiċi kollha li jikbru f'pajjiżna, is-sempreviva tgħawdex imeqjusa bħala l-iktar waħda li tinsab fil-periklu li tinqered. Fl-inħawi ta' Dwejra tgħawdex hi komuni. Tikber ukoll fl-irdumijiet tal-viċin imma imkien iktar la f'Għawdex, la f'Malta u lanqas fid-dinja. Dan ifisser li jekk tinqered mir-roqa art fejn għadha tikber, is-sempreviva tgħawdex tkun inqerdet mid-dinja kollha u nibqgħu narawha biss fir-ritratti. U taħsbux li din hi xi ħaġa impossibbli? Xi snin ilu xi ħadd kien ħawwel pjanti msejħin swaba tal-Madonna fid-Dwejra biex min għalih iżejjen l-ambjent. Din mhix pjanta Maltija, imma fil-klima tagħna tikber tajjeb ħafna. Tant tikber tajjeb li bdiet timla kullimkien u kienet qed tieħu post is-sempreviva tgħawdex u pjanti oħra b'xorti tajba laħqet neħħiet qabel ma kien tard wisq. Problema oħra għas-sempreviva tgħawdex hi l-ipparkjar tal-karozzi fuq il-blat ta' Dwejra li jagħmilha impossibbli għal pjanti biex ikomplu jikbru fejn jafġu t-tajers tal-karozzi. Tajjeb niftakru li meta pjanta jew annimal jinqerdu, xejn ma jista' jġibhom lura. Inkunu responsabbli ta' dak li nagħmlu u naħdmu biex id-dinja tagħna nħalluha ftit aħjar milli sibniha.